Intemmet b'suċċess l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Malta Jazz Festival li kien jinkludi diversi avvenimenti li tellu matul din il-ġimgħa. Dan il-festival huwa wieħed mill-festivals ewlenin fil-kalendarju kulturali ta' Malta ilu jsir fil-Belt Kapitali għal snin twal u jinkludi artisti lokali u internazzjonali mill-qasam tal-mużika jazz. L-edizzjoni tal-Malta Jazz Festival għal din is-sena li sar bejn it-8 u 13 ta' Lulju offra esperjenza mużikali eċċezzjonali b'taħlita vasta ta' artisti u ta' talent lokali f'postijiet uniċi madwar il-Belt Valletta. Il-qofol tal-festival intlaħaq fix-xatt storiku magħruf bħala Talis. Il-Ministru għall-Arti Owen Bonnici esprima sodisfazzjon għas-suċċess tal-festival fejn sema kif il-Malta Jazz Festival huwa mhux biss manifestazzjoni ta' dedikazzjoni u ta' passjoni għad-dinja tal-jazz, iżda wkoll ċelebrazzjoni tal-kultura u l-wirt mużikali. Għalhuwa sabiħ li tant nies kemm lokali kif ukoll turisti igawdu minn din l-esperjenza mużikali unika fejn il-Gvern se jkompli appoġġja avvenimenti bħal dawn li jsaħħu l-identità kulturali tal-pajjiż u jsaħħu l-pożizzjoni ta' Malta fuq il-mappa internazzjonali tal-artu tal-mużika. Imwaqqaf minn Charles Gatt fl-1991 il-Malta Jazz Festival għandu storja twila ta' suċċess u matul is-snin laqa' wħud mill-akbar ismijiet fid-dinja tal-jazz, inklud Joe Henderson, Michael Brecker, Charlie Hayden u Wayne Shorter. Is-serata ta' din is-sena kienet mimlija b'line-up vast li inkludiet artisti bħal Chief Ajwa, trumbettist Amerikan nominat għal Grammy 5 darbiet, Walter Smith Third Quartet li l-frontman tiegħu kollabora ma' ikoni mużikali Brażiljani bħal Chico Buarque u Gwinga, il-grupp Something Else u Trio Grande. Kien hemm ukoll kunċerti fis-City Theatre li inkludew il-vokalista Brażiljana ewlenija Monica Salmaso, il-kitarrist Tom Ollefort Trio u l-pjanista Philip Soare Quartet. Il-festival kien jinkludi wkoll kunċerti minn mużiċisti lokali li telgħu fil-Muża, il-Mużew Nazzjonali tal-Arti. Għal-ewwel darba wkoll il-festival kellu kunċert għall-udjenzi iżgħar minn Julie Erickson fi spazju kreattiv li joffra introduzzjoni divertenti u interattiva għad-dinja tal-jazz.